Fix-xhur li ġejjin se toħroġ sejħat interess biex f'bini fl-Intarfa tinbena t-tieni skola internazzjonali f'pajjiżna. Skola li se segwi dik f'Pembroke li twaqfet f'pajjiżna lura fl-1976. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolos spjega ma' One News kif il-Gvern ħadan il-pass fi sfond ta' ekonomija b'saħħitha sostnuta b'investimenti kbar. Nixtiequ li nagħmlu sejħa pubblika biex investituri privati jieħdu sehem fil-li jieħdu post pubbliku, jirrestawrawh, jirriabilitawh, jagħmluh sabiħ kif wieħed jistenna, u mbagħad imexxuh ukoll bħala skola internazzjonali. Din l-iskola li mistennija tilqa' fiha mijiet ta' studenti ta' bejn it-3 u 18-il sena se tinbena fid-dawl ta' domanda li kull ma jmur qed tiżdied ta' investituri li jiġu f'pajjiżna u li jridu jibagħtu lil uliedhom fi skola internazzjonali. Dak li jkunu ħaduha jistgħu jsarfuh fi skejjel oħra meta imorru f'pajjiż ieħor. Ħafna drabi qed nitkellmu dwar nies li jiċċaqalqu minn pajjiż għal ieħor. Ġifieri għandek diplomatiċi, għandek nies tan-negozju li jiċċaqalqu minn pajjiż għal ieħor. Allura jkollhom bżonn li t-tfal tagħhom imorru fi skola internazzjonali, fi skejjel internazzjonali li jirrikonoxxu l-programmi ta' xulxin. Fost dawn hemm l-International Baccalaureate. Aħna nħossu li pajjiżna għandu bżonn skola internazzjonali bħal din. Fil-Verdala International School f'Pembroke, preżentament, il-medja ta' studenti f'kull klassi hija ta' 15 biex tkun assigurata l-attenzjoni individwali. Il-lezzjonijiet jingħataw bl-Ingliż u s-sistema edukattiva hija simili għal dik fl-Istati Uniti. Skola li mistennija sservi ta' mudell biex fuq tinbena oħra fl-Imtarfa. Minn barra li noffru kundizzjonijiet attrajenti biex jikber in-negozju f'pajjiżna, fosthom hemm il-ftuħ ta' skola internazzjonali.